Maher Elemetni Libjan ta' 43 sena u s-sieħba tiegħu żagħżugħa Maltija ta' 22 sena kif ukoll Libjan ieħor bl-isem ta' Osama Ali Amosh li għandu 36 sena ġew mixlija b'każ serju ta' ħtif ta' mara mill-Libanu bl-akkużati jinżammu arrestati u ttieħdu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin wara li wieġbu mhux ħatja. Il-Maltija implikata f'dan il-każi Caroline de Brincat ta' 22 sena minn San Pawl il-Baħar li fit-tmiem is-seduta għajmet kommozzjoni sħiħa fl-awla tal-qorti billi bdiet tindirizza lil prosekuzzjoni bħala giddieba u żibel. Hija mill-ewwel inżammet mill-pulizija u ġiet eskortata lejn il-ħabs. L-Ispettur John Spiteri li flimkien mal-Ispetturi Stephen Gulija u Jessica Bezzina mexxew il-prosekuzzjoni qal li dan il-każ idur kollu ma' flus li kellu jagħti it-tifel tal-mara Lebaniża ta' 50 sena li spiċċat maħtufa. Qal li l-mara spiċċat sekwestrata f'dar f'San Pawl il-Baħar fejn toqgħod De Brincat. Tenna li t-tifel kellu jagħti lill-akkużati 4,000 euro. Il-Libjani ġew mixlija quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit li nhar is-Sibt li għadda serqu lil mara bil-ħsieb li jagħmlula l-ħsara li ssekwestrawha bi vjolenza, forma ungan u li jagħmlu dan kontra l-volontà tagħha. Ġew mixlija wkoll li kkaġunawla biża' li se tintuża vjolenza fil-konfront tagħha. Elemetni waħdu ġie mixli wkoll li sar reċidiv. Kien is-Sibt stess meta bina ċempel il-pulizija jirrapporta li Libjan għamel kuntatt miegħu u għeddu li jekk ma jħallas somma flus mhux se jara iżjed lill-ommu. Il-mara Lebaniża kienet spiċċat maħtufa mid-dar tagħha fl-imsida. Dakinhar stess il-Libjani ġew arrestati f'Taslima kif jixed ritratt ippubblikat matul il-jum mis-sit netnews.com.mt. Bil-pulizija mill-iskwadra ta' kontra l-vizzi ta' reati maġuri u tal-arajju jirnexxilhom isibu lil mara li kienet qed tinżamm mit-tfajla Maltija f'appartament f'Buġibba.